Tifrik ta' ġebel, windscreen ta' karozza u fdalijiet oħra huma parti mix-xena li sibna nħadd filgħodu fl-għalqa fiż-żona tal-Magħluq fejn seħħet l-esplużjoni waqt li kienu qed jinħarqu l-murtali għall-festa ta' Marsa Xlokk. Charlie Boxall li fil-ħin tal-esplużjoni kien għaddej bil-ħidma tiegħu fil-Power Station ta' Dellimara niżel fl-għalqa sabiex jara l-ħerba li ħallit din l-esplużjoni. U kelli sieħbi fil-kamra qed jagħmel xi noti u ħareġ għaliex ġara, għallax ħassejt esni terremota u il-kamra titrijed bija. Għatlu ġara xi ħaġa, bil-fors għatlu la dik l-esplużjoni għatlu mhux normali li jinħaraq murtal. U jiena peress li konna qed nagħmlu security, aħna mal-ewwel ħadna dan biex naraw sħabna il-watchman se kien hemm il-watchman naraw ġru xi ħaġa u ħareġ għalli bl-esplużjoni il-ħaġieġ tal-container li kien fih u kollu tkisser. Al-kontrarju tas-sibt fil-għaxija l-ħadd filgħodu fiż-żona tal-Magħluq kien hemm atmosfera kemm xejn kalma. Il-kappellan ta' Marsa Xlokk kien fost dawk li żar il-post. Ovvjament l-ewwel ħsibiet marru fuq dawk li kienu din jaħarqu n-nar u dawk li kienu b'xi mod kienu qed jgħinuhom. Jiġifieri ovvjament iktar ikollok tensjoni ma tkunx tersaq viċin, ma tkunx qed taf eżatt ġara. Imma mbagħad ovvjament il-pulizija jagħtuna indikazzjonijiet ta' x'inhu jiġri u x'hemm bżonn isir. Bl-esplużjoni ħanutu xi djar sofrew xi ħsarat. Persuni li tkellmu magħna qalulna li bil-qawwa tal-esplużjoni ħassewhom se jaqgħu mal-art. Esplużjoni qawwija u l-blast ġi fuqna jisu ħassejni hekk imbuttana. Satna għalija, sat. Anke għaw minn għadin kisar il-ħagġiċ u koll. U karozzi ntraqtu għemmek fej kien esplużjoni. Tant ħatqata u xukkajt li bħal speċi bdejt naħseb ħażin li korra xi ħadd serju u l-waġġaw nies. Ħadd f'100 sena ma kienet jistenna li ċ-ċelebrazzjonijiet tas-sibt fil-għaxija brabta mal-festa tal-Madonna ta' Pompej kellhom jinbidlu f'inċident. Aħna s-soltu mhux hekk nieħdu pjaċej naraw telaj in-nar wieħed wara liħor kullu ħadd isegwihom u tieħu pjaċej biex f'daqqa waħda tiġik ċertu biża li tibda tgħid jaħasra weġġaw in-nies gurax. Iċ-ċelebrazzjonijiet brabta mal-festa komplew meta ngħatat l-indikazzjoni mill-pulizija li l-inċident ma kienx gravi daqs kemm maħsub. Fil-fatt l-inċident seta' kellu konsegwenzi aktar gravi. Devozzjoni mhux devozzjoni mħabba ta' xlukkajri l-Madonna hija kbira anke mill-esperjenzi tagħhom, ġifieri esperjenzi ta' maltempijat fuq il-baħar u affarijiet, ġifieri hija devozzjoni mhux biss frivola ma' devozzjoni verament iħossuha. Il-bieraħ naħseb li kienet grazza kbira, fis-sens li vera weġġaw in-nies, però ma ħeġġawx gravi li jkunu fi werku tal-mewt, però s-sitwazzjoni sadat kienet ħafna iktar gravi.